Fl-aħħar xhur ġew irrappurtati 29 każ ta' traffikar tal-umani, ġew irrappurtati wkoll 33 każ oħra li għalkemm ma kinux konfermati li kienu każi ta' traffikar tal-umani xorta ingħatat l-għajnuna. Il-problema ta' traffikar tal-umani mhux biss qed taffettwa l-bosta pajjiżi minn madwar id-dinja, iżda wkoll il-pajjiżna. F'konferenza li tellat matul il-jum tal-ġimgħa ntef' aktar dawl fuq din l-isfida. Net News itkellem mad-direttur tal-Aġenzija Appoġġ Graziella Castillo fejn spjegat fid-dettall il-proġetti mill-Aġenzija sabiex jgħinu l-bosta biex tingħata l-għajnuna. Kenna 29 każ li ġew irrappurtati għandna illi kienu purament każijiet ta' traffikar uman, kenna wkoll madwar 33 każ ieħor li għalkemm ma kienux ċari li kien hemm traffikar, imma ovvjament bħala proġett aħna kemm b'saħħa tal-Aġenzija Appoġġ s-servizzi in ġenerali tal-Fondazzjoni stajna wkoll nofrulhom l-għajnuna li kellhom bżonn. Kif qed nifikat ukoll permezz ta' dan il-proġett ukoll għandna safe house illi tilqa' vittmi illi jkunu ġew traffikati. Hija spjegat li permezz tal-proġett imnieti għal prevenzjoni l-entitajiet konċernati qed jagħtu l-għajnuna meħtieġa. Il-Fondazzjoni permezz tal-Aġenzija Appoġġ ukoll ħolqot riżorsi anki bringwi differenti biex aħna nkunu nistgħu naslu għand in-nies illi qegħdin jaslu f'pajjiżna u li forsi ma jifhmux kemm bil-lingwa tagħna jew anki bl-Ingliż. Hekk dan il-mod allura jafu x'servizzi hawn ġo pajjiżna u jkunu jistgħu jaċċessawhom. Malta l-kemm komunità żgħira madankollu xorta f'ċertu waqtiet dan ma jservix li wieħed jikxef mill-ewwel l-abbuż. Permezz tal-proġett ukoll aħna għamilna sessions ta' prevenzjoni wkoll biex anki n-nies li jintaqgħu ma' każijiet fejn għandhom suspett li jista' jkun hemm traffikar uman, allura jafu fejn servizzi eżistenti jew u jkunu jistgħu jersqu huma u jresqu lill-vittmi għall-għajnuna. Skont l-istħarriġ li sar mill-Group Action Against Trafficking in Human Beings, il-Greta, Malta qed tkun klassifikata fit-tieni tier skont l-standards li kullu pajjiż traffikar tal-umani. Il-grupp irrikonoxxa l-isforzi madankollu qal li l-Gvern falla milli jagħti r-riżorsi meħtieġa biex jilħaq imqar il-miri l-aktar essenzjali biex jiġilet it-traffikar tal-umani. Infatti dan il-grupp kien talab il-Gvern biex iżid ir-riżorsi biex il-problema ta' traffikar tal-umani tkun mill-ġilda kif inhu xieraq. Matul konferenza ntqal li apparti li għandu jiżdied l-għarfien ta' dak li qed iseħħ fis-soċjetà, jeħtieġ li tingħata wkoll aktar għajnuna lis-social workers u l-ħaddiema kollha li jaħdmu f'dan is-settur sabiex ikunu jistgħu jagħtu l-aqwa assistenza lill-vittmi.